Iż-żieda fl-għajnuna soċjali li jagħti l-Istat tixet ir-ruħ soċjali tal-Gvern Laburista li minkejja l-isfidi internazzjonali baqa' joffri s-sosten lil min kellu bżonn. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu, il-Ministru responsabbli mill-politika soċjali Michael Falzon irrifera għall-aħħar statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wriet li bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena in-nefqa soċjali kienet ta' 322 miljun euro. Huwa innota li meta mqabbel mal-istatistika tal-2014 wieħed jinnota żieda ta' 115 miljun euro. Il-Ministru Michael Falzon innota kif pajjiżna ilu 66 sena jagħti l-għajnuna soċjali minn meta il-Gvern Laburista tal-Perit Domintov beda jagħti il-benefiċċji soċjali. Il-Ministru Falzon qal li f'dawk li huma benefiċċji kontributorji kien hemm żieda ta' 25%. Fir-rigward tal-benefiċċji kontributorji kien hemm investiment ta' iżjed minn 270 miljun euro li kważi 250 miljun euro minnhom huma għal pensjonijiet. Il-Ministru Michael Falzon innota kif dan il-Gvern żied il-pensjonijiet sena wara sena sa mill-2015. Fakkar li l-Gvern Nazzjonalista min-naħa l-oħra ma żiedx il-pensjonijiet għal 22 sena sħaħ. Il-Ministru responsabbli mill-politika soċjali qal li l-investiment fil-pensjonijiet minn Gvern Laburista meta mqabbel ma' Gvern Nazzjonalista żdied b'111 miljun euro. Il-Ministru Falzon fakkar ukoll li apparti din iż-żieda hemm ukoll lotja ta' kull sena tal-kumpens għall-għoli tal-ħajja. Dwar il-benefiċċji mhux kontributorji, il-Ministru Falzon qal li kien hemm żieda f'ċertu benefiċċji li ngħataw, iżda n-nies li jiddependu mill-benefiċċji naqsu bin-nofs matul dawn l-aħħar snin. Huwa saħaq li l-Gvern jibqa' impenjat li jibqa' ikun hemm man-nies anke f'mumenti ta' sfidi internazzjonali. Jew li differenza fil-qasam tal-Gvern b'mod mill-iktar kristall meta tqabblu ma' amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Kellek amministrazzjoni nazzjonalisti li ma kinux jgħinu għax kienu jgħidu dik kollha perċezzjoni, aħna konna hemm għan-nies. Konna hemm għan-nies b'għajna tan-nies anke fl-iktar żminijiet diffiċli li qed nesperjenzaw. Li nista' nassigura li hemm ħanibqgħu b'ruħ soċjali qawwija ta' amministrazzjoni laburista li ngħinu lil kulħadd imma l-aktar għaliex le ngħid jien lil dawk li l-aktar għandhom bżonn għajnuna.